Xi qabelkom għal il-lum. Merħba, dan huwa shooter tas-sibt u bħal medin taraw. Importanti l-lum Jeden dok tajjeb. Bħal-imbita dik. Reni, bit kbir, bit. Mela jħan nibdew ma telfux ħin għandek 5 minuti biex trispondi 10 mistoqsijiet l-ewwel waħda. Inti u l-mibki Dr. Viktor Calvagna kontu ħriġtu bl-idea ta' Puttino fl-2002. X'kien immotivakom biex tagħmluha? Fil-ward fejn naħdmu hemm dbatijiet kbar. Allura kemm Dr. Calvagna li kien mar jistudja barra, kemm jien li kont qed naħdem ma' dawn il-familji, enna kif ħanamlu ħelitna biex innaqsulhom ftit mid-dbatija kbira li għaddu minna. Yes! Kienu l-intoppi ma dak iżmin, nsibx kienet xi ħaġa easy biex tagħmilha. Kien hemm problema kbira li meta kienu jiġu biex isifru, ridu jħallsu, ridu jfittxu huma u ridu jħallsu għall akkomodazzjoni huma. Kollox għal rashom. Kollox għal rashom. U dik kienet is-soluzzjoni li għamiltu intkom Puttino u xek. Imbagħad minn hemm dejna naħsbu biex nagħmlu l-accommodation. Puttino dak iż-żmien u Puttino llum il-ġurnata. X'inbidel, x'hemm differenti, kif kib? Li kiber huwa li dak iż-żmien kienu jisifru forsi 20 fix-xahar, illum isifru bejn 60 u 90 familja kull xahar. Aħna ma konniex nafu għal xiex diħlina, x'aħna bdejna bit-tfal bil-kanser, ma bdew jiġu żgħażagħ, bdew jiġu adulti, u r-rata kibret daqshekk. Allura kbirna mar-rata li ma' d-demand li bdiet tiġi. Da fikom ukoll sewa, x'inhu r-rwol tiegħek? Inti CEO tajjeb x'ikun xogħol is-CEO? Is-CEO jieħu paċenzja bil-President illum. Illum saret Anġel, okej, il-President u rrid nieħu għax dejjem tivvinta rridu nagħmlu hekk, irridu nagħmlu hekk. U dak ir-rol tiegħi, allura niġi shooter, tifhem hemmhekk, okej? Murejnu, u shooter, ġiħad maġġadinari. Il-mibki Viktor Calvagna m'għadux mala, kif impatta lil Puttino? Għanilek inti jkollok ġigant tal-mediċina, kunilek taħdem jew daw is-snin kollha dejjem inkunu fil-ward, u mbagħad sart wieħed jitlaq ħesrem. Il-point of reference intilfinna u ġifieri. Aħna batejna ħafna u bataw ukoll ħafna dawk li kienu għaddejjin bit-tfal qed jgħoddu l-kura minn taħtu, ġifieri batija kbira minn Dr. Calvagna. Jemmen hawn nsemmu l-memorja tiegħu wkoll. Niżel bil-mod, tajjeb. Għaliex huma daqshekk importanti ġa rispondejtni ta' ma għaliex huma daqshekk importanti l-akkomodazzjoni għandkom f'Sattien u fiċ-ċentru ta' Londra? Ġo Satin biex tikri kull xahar trid 4,000 euro, 4,000 stellina kull xahar. Ġo Londra biex tikri 8,000 stellina fix-xahar. Immaġina daw irridu jdumu ġimgħat, xhur u anke snin kieku jkollhom iħallsu kemm tiġi dbatija tiġihom ħafna ikbar. Is-support tal-Malti għal Puttino is-suduna dejjem tikber. Minn fejn tiġi il-motivazzjoni? Ara din hija verità. Meta ġie San Pawla u Malta, għallek liqawh bi ħlowa li mawx bħala. U dik il-ħlowa għadhem hekk. Mbagħad gidmitu l-lifa u kulħadd jaqlalu u għadhem ukoll. Ma dik il-ħlowa għadha teżisti. Il-ħlowa importanti nimmaġina wkoll li tiġi minn ċertu kumpaniji li jifilħu jagħtu ċertu donazzjonijiet. Kemm hija importanti għalikom di u jekk qed jarawna xi kumpaniji li huma interessati għax huma m'għandhomx għalfejn jistennew biss il-maratona, mhux hekk imma jista' jagħmlu għatul is-sena kollha. X'iridu jagħmlu? Is-sabiħ tal-kumpanniji li jagħtu il-donation tagħhom hija li huma jkollhom il-ħaddiema tagħhom ukoll. Qishom meta xi darba jista' jiġrilhom jew xi ħbieb tagħhom jew il-ħaddiema jaħdmu magħhom, iħossuhom proud li huma sponsorjawhom ukoll u jkollhom isimhom miktub f'dawn il-proġetti għal dejjem. X'inhuma problemi tħabtu ruħkom magħhom iktar ma tkabbru, iktar ma jkollkom proprjetajiet barra minn Malta? Li tkabbar inti mhux li tixtri oġġett, li żommu il-maintenance tiegħu l-administration, il-cleaning li huma jiġuk jekk toqgħod taħseb tiġġennen, imma jekk taħseb fil-ġenerożità tal-poplu tagħmel kuraġġ. Tajjeb, u nimmaġina dis-sena ħanerġgħu nkunu magħkom tajjeb. Il-futur ta' Puttino Cares, ġifieri ara x'għamiltu tul ta' żmien fejn tixtiequ tmorru huma. Għandna art il-Mosta u nixtiequ nagħmluha holistic care għal dawk li għaddu minn disgrazzja, trauma, dbatijiet u tilqahom il-bidu. Għax jekk tilqahom il-bidu tkun magħhom fit-triq kollha, id-dbatija tonqos ħafna.
kif tista' ma tgħinkomx. Tajjeb, grazzi ħafna. Għal-Anġel u koll. Għandkom medalja kull wieħed, forsi ġiblkom iktar lak tibsuha fil-ġimgħa l-kbira u aħna ngħidulkom biex tkunu ġenerużi, intkom tgħinu ħafna nies, għejnu l-familja tiegħi, għejnu l-familja ta' ħafna minnkom, għejnu kunu ġenerużi kemm tistgħu u wagħtu. Grazzi Ren, grazzi Anġel u grazzi lilkom.